post għandi lil Karl Stagno Navarra live minn Brussell. Nsellim lek Karl. Insellim lek Ramona Srata tajba li lek kull telespettaturi ta' One. Wasalt fit-tmiem tal-ħidma tiegħek, it-tnejn jerġgħu jaraw hawnhekk it-telespettaturi ta' pjazza, però tittajdilna l-konklużjonijiet ta' dan is-summit. X'ġara f'dan is-summit issa li naf l-ispiċċa? Mela, kif tajjeb inti s-summit tal-Unjoni Ewropea spiċċa u issa jmiss li jkun hemm summit ieħor f'Diċembru li ġej huwa l-aħħar wieħed tal-aħħar tas-sena u mbagħad nibdew bil-Presidenza ta' Malta tal-Unjoni Ewropea. Però dan kien summit pjuttost imqanqal għal raġuni li ħareġ beraħ kemm l-Unjoni Ewropea mhux qed tiffunzjona u kull intoppi li hemm qed jirrifletti ħażin fuq il-kredibilità tal-Ewropa mal-bqija tad-dinja. Qed ngħid hekk għaliex hemm ftehim li jipprovdi għal kummerċ ħieles bejn l-Unjoni Ewropea u l-Kanada, pajjiż li huwa avvanzat teknoloġikament, kummerċjalment u anki soċjalment. Però jiġri li fl-Ewropa bid-diversi klawsoli li hemm fil-mod ta' kif isir il-proċess ta' deċiżjonijiet kollox baqa' mwaħħal għaliex dan huwa ftehim li kien ilu li spiċċa negozjat mal-bqija tal-pajjiżi tal-Ewropa għal diversi snin u issa jiġi biex jiġi ratifikat u jeħel fuq l-iktar ħaġa li qatt ma kien mistenni. Il-Parlament reġjonali ġol Belġu li hija l-Wallonja illi minħabba preokkupazzjoni li għandhom fuq genetically modified organisms li GMOs u xi affarijiet tekniċi żgħar kollox weħel. Għaldastant dan il-ftehim falla u wasal ukoll biex il-Prim Ministru Malti jagħmel dikjarazzjoni importanti illi jgħid speċi ta' isma' jekk ftehim importanti bħal da jeħel fuq banalitajiet bħal dawn, allura aħseb wara għal affarijiet kbar u seri bħalma huwa l-Brexit li għad iridu niddiskutu. Ħanisimgħu il-Prim Ministru Joseph Muscat fil-kummenti tiegħu rigward iċ-CETA li hija l-ftehim tal-Kanada. Sfortunatament min-naħa Ewropea jidher li hawn xettiċiżmu dwar dak li għandu x'jaqsam kif iridu ninfetħu għall kumplament tad-dinja suq ħieles għal fatt li jkollna aktar negozju u anke ftehim li fil-fema tiegħi huwa tajjeb ħafna mal-Kanada li huwa wieħed mill-iktar pajjiżi progressivi tad-dinja qed jsib problemi, qed jsib biex ngħidu hekk ċertu reżistenza minn gvern reġjonali illi turik imbagħad l-iżvantaġġi ta' kif taħdem l-Unjoni Ewropea u tnaqqas mill-kredibilità internazzjonali x'hekk ma tistax tagħmel ftehim bħal dan mal-Kanada ma nafx ma min tista' tagħmlu. Karl, infatt il-Prim Ministru meta jkollu għalfejn ikun kritiku ma jibżax ikun kritiku. Nafu wkoll li kien hemm diskussjonijiet ukoll fuq id-sanzjonijiet tar-Russja u anke fuq l-immigrazzjoni. Għanna għaddek spunt ieħor fuq dak il-kumment li għaddu kif għamel il-Prim Ministru rigward il-Kanada. Fejn qed jgħid li sfortunatament jekk ma jirnexxinix nagħmlu ftehim fuq dasa fuq il-Brexit. U proprju dak il-kumment qed iwassal biex il-Prim Ministru Muscat qed jisraq it-titli tal-Aġenziji tal-Aħbarijiet Internazzjonali għaliex issa dan huwa wake up insomma jiġifieri kulħadd qed jistembaħ u jgħid isma' għandu raġun. U għandhom raġun issa l-uffiċjali tal-Kummissjoni Ewropea u anki tal-Kunsill Ewropew illi l-kbir għadu ġej għall-Ingilterra għaliex fit tal-ħinilu l-press conference tal-aħħar Donald Tusk ħareġ għamel dikjarazzjoni pjuttost importanti fil-konfront tal-Ingilterra u wissal lil Theresa May, il-Prim Ministru Ingliż li jisma' min isal qudiem mhux se nħallu li l-Ingilterra tipparteċipa f'dawn is-summits ta' darba ddeċidew, allura skużawni ma nistax inħallik iktar fuq il-mejda, intom iddeċidejtu li toħorġu l-barra, stqarriet Theresa May illi deċiżjoni hija dik li hi u mhux se jkun hemm referendum ieħor wara stant issa se jibda l-proċess biex jinħareġ, se jiġi attivat tal-famuż artiklu 50 f'Marzu li ġej mentri aħna ikollna il-Presidenza tal-Unjoni Ewropea. Allura, insomma, ħallata ballata din l-Ewropa għandha bżonn daqsxejn ta' dawrin sewwa, jiġifieri biex terġa' tiġi fuq saqajja u nkunu nafu eżattament f'liema direzzjoni sejrin. U se jkollna pis importanti fuqna waqt il-Presidenza tagħna għall-inqas anke il-Prim Ministru sostna kemm il-darba illi jrid illi Malta tibda tagħti daqsxejn ta' direzzjoni. Maħniex qed ma rridux itkabru nikbru rasna illi aħna se nsolvu l-affarijiet tal-Ewropa. Għall-inqas miċ-ċokon tagħna toħroġ direzzjoni morali lejn din l-Ewropa u jekk hemm ċans aħna l-Maltin miċ-ċokon tagħna nuru kemm aħna Ewropejisti. Ħanisimgħu il-Prim Ministru x'qal fuq Brexit. Mill-lat pożittiv naħseb kellna diskussjoni b'saħħithom u tajba ħafna dwar strateġija għal Russja, għas Sirja
U naħseb li hemm grad sewwa ta' konverġenza. Konverġenza li qed jitkellem ċertu affarijiet mhumiex aċċettabbli, l-qtil li qed jsir fis-Sirja mhuwiex aċċettabbli, speċjalment ta' nies innoċenti, ma hemm bżonn engagement mar-Russja. U l-engagement mar-Russja huwa l-aħjar mod li jsir biex naraw nuru fejn ma naqblux, imma bil-fors irid ikollna relazzjoni ma' dan il-ġar tant importanti. Karl, ser ikolli ngħidlek biex tkun naqra konċis għax skur li tifhimni li f'dan il-programm il-ħin itir dejjem ġlieda kontra il-ħin. Nitolbok biex tikkonkludi l-aħħar kummenti. Mela dak kienu kommenti ta' Russja mhux ta' Brexit, nista' nikkonkludi hawnhekk. Iż-żmien li ġej għal qudiem se jkun diffiċli ħafna għall-Ewropa li għandha sfida importanti kbira mhux biss issa biex insewwu ksara mal-Kanada iżda issa niftu l-bibien tagħna għal dak in-negozjati ibsin ħafna li se jkun hemm mal-Ingilterra. Alla sant dana jaqa' ħafna xogħol fuq id-diplomatiċi Maltin li jridu issa jsibu il-mod kif jidħol fl-aġenda li l-Gvern Malti jrid ipoġġi għall-Presidenza tal-Unjoni Ewropea. Ta' kollox minn hawn minn Brussell, il-komplement tal-weekend tajjeb lilek Ramona li telespettaturi ta' war. Il-weekend tajjeb lilek ukoll u mbagħad il-ħidma tajba l nhar it-tnejn, in-nies ħajkunu qed jistennewk. Aħna ser immorru għal mument ta' riklami, ibqgħu magħna.